Immaġina din is-sitwazzjoni. It-8:30 ta' filgħodu. Ilek tistenna fid-Dipartiment tal-Emerġenza ta' Mater Dei għal madwar 4 sigħat. Għajjien. Frustrat. U qed tagħmel forsi l-istess mistoqsija li tagħmel kulħadd. Għaliex qed indumu daqshekk. Issa, immaġina li s-sitwazzjoni differenti. Qabel ma lanqas titkellem jew ikellmek tabib, sistema tkun diġà rat is-sintomi tiegħek, ir-riżultati tad-demm, l-istorja medika tiegħek u bil-kwiet tinforma lit-tim kliniku li dan il-pazjent jista' jkun ta' riskju għoli u għatuh priorità. Mhux għax robot ħa post tabib, imma għax l-intelligenza artifiċjali għarfet xejra perikoluża aktar malajr. Issa immaġina l-oppost. X'jiġri jekk l-istess sistema tiżbalja? Għax ġiet imħarġa l-aktar fuq pazjenti minn pajjiż ieħor, ġoja mhux Malta. Minn grupp ta' età differenti, minn realtà differenti, u f'daqqa waħda teknoloġija li suppost tipproteġik qed toħloq riski ġodda. Allura l-mistoqsija mhijiex li AI se tieħu post it-tobba, il-mistoqsija hi li AI se tagħmel il-kura tas-saħħa f'Malta aħjar, aktar ġusta u aktar maġla, jew sempliċement aktar ikkomplikata. Illum se nitkellmu propju fuq dan, kif li AI diġà qed tidħol fil-mediċina u kif iż-żjara li jmiss għand it-tabib tal-familja, appuntament l-isptar jew emerġenza ġo Mater Dei, tista' tkun differenti ħafna fis-snin li ġejjin. Merħba għal Nifhmu l-AI, il-podcast fejn nispjegaw l-intelligenza artifiċjali b'mod sempliċi u bil-Malti. Jiena l-host tagħkom u f'kull episodju ħanieħdu suġġett dwar l-AI u nispjegawh b'lingwa sempliċi, prattika u relevanti għal ħajja tagħna ġewwa Malta. L-episodju tal-lum jismu Is-saħħa u l-AI, kif se tinbidel il-kura medika tagħna. Għax is-saħħa hija xi ħaġa personali, hija l-appuntament ta' follow-up għal mama tiegħek, il-mediċina tal-qalb ta' missierek, it-test tad-demm tat-tifel jew t-tifla tiegħek, jew dak il-paniku ta' bil-lejl meta tħoss xi ħaġa li mhux qiegħda sew. U l-AI m'għadix xi ħaġa futuristika, diġà qed tidħol fl-isptarijiet, fil-kliniċi, fl-scans, fir-riċetti u fis-sistemi tas-saħħa pubblika. Fil-fatt, l-Istrateġija Nazzjonali ta' Malta għad-Digital Health u l-Health Data sal-2030 tajt ċar li l-intelligenza artifiċjali mistennija kollha rwol trasformattiv billi tejjeb id-dijanjosi, tippersonalizza l-kura u tottimizza s-servizzi tas-saħħa permezz ta' analiżi mmexxija mid-data. U aktar minn hekk l-istrateġija tgħid li l-ewwel applikazzjonijiet tal-AI f'Malta mistennija jkunu fil-medical imaging bħal meta jiġu identifikati jew evalwati xi leżjonijiet. U fl-analiżi tas-sintomi biex tgħin u tissuġġerixxi dijanjosi u tiddiriġi aħjar it-triage. Triage huwa it-tqassim tal-prijorità tal-pazjenti skont kemm hi urġenti l-kundizzjoni tagħhom. Allura se nagħmlu żewġ affarijiet. L-ewwel, bħal dejjem nippruvaw nifhmu it-teorija. X'inhu machine learning? X'tagħmel eżatt l-AI fil-mediċina? Imbagħad inġibuha qrib tagħna. Kif jista' jbiddel il-kura tas-saħħa propju hawn Malta? Mela ejja nibdew mill-bażi. Nibdew bi frażi li nisimgħuha ta' spiss. L-AI taraf xejriet jew strutturi rikorrenti. Imma dan xi jfisser eżatt? Mela aħseb f'tabib tal-familja Malti li għandu ħafna esperjenza. Xi ħadd li ilu jipprattika xi 25 sena. Ra eluf ta' pazjenti. Xi kultant iħares lejn persuna jgħid dawn is-sintomi rajthom qabel. Forsi sola, marka fuq il-ġilda, jew taħlita stramba ta' ejja u riżultati tad-demm. Hemmhekk qed jaraf struttura, xejra. Dak hu l-ġudizzju mediku uman, esperjenza, memorja u istint. L-AI tagħmel xi ħaġa simili, pjuttost simili, imma b'mod kompletament differenti. Ma tifhimx bħat-tabib, ħatqabbel ma fuq skala ħafna iktar kbira.
din ħatkun qed tħares lejn eluf jew miljuni ta' scans, testijiet ta' laboratorju, storja medika, imbagħad ħad tistaqsi x'normalment jidher qabel din il-marda. Pereżempju, jekk bidliet żgħar ħafna fi breast scans jidhru ripetutament qabel ma jiġi konfermat xi kanċer, li jgħid titgħallem dak il-mudell, dak il-pattern. Xi drabi tinduna wkoll b'dettalji tant sottili li l-għajn tal-bniedem tista' titlifhom. Għalhekk li hija partikolarment b'saħħitha u foqsma bħal radioloġija, fil-patoloġija u wkoll fly screening. Mhux għax tkun qed taħseb imma għax qed tqabbel aktar malajr u fuq skala ħafna ikbar. U hawnhekk nidħol dak li ħana ngħidulu machine learning. Machine learning jista' jinstema xi ħaġa drammatika, jisu robot jaħlem lilu nnifsu. Fil-verità huwa ħafna aktar sempliċi. Ifisser li tagħti lis-sistema ammont kbir ta' eżempji biex din issir aħjar fit-tbassir tagħha. Ejna qablu proċess ta' tifel li qed jitgħallem bil-flashcards. Dan qattus. Dan mhux qattus. Għal darb'oħra u anke għal darb'oħra. Eventwalment, ta' tfajjel isir tajjeb ħafna biex jara fil-tatis. Fil-kura tas-saħħa jiġri pjuttost l-istess. Dan skan juri kanċer, dan ma jurix. Dan il-pazjent żviluppa sepsis, dan le. Dan l-eye-scan juri ħsara mid-diabete u dan b'saħħtu. Mbagħad wara biżżejjed eżempji, is-sistema tibda titjieb. U dak hu t-tagħlim tas-sistema mhux xi kuxjenza, mhux intelligenza bħal tal-bniedem, sempliċement titjib fit-tbassir permezz tad-data. U mbagħad hemm żewġ modi prinċipali kif jiġri dan it-tagħlim. Wieħed ngħidulu supervised learning u ieħor ngħidulu unsupervised learning. Tinkwetawx, jinstemaw aktar diffiċli mill-huma. Mela, ejn nibdew b'supervised learning. Dan huwa tagħlim b'tikketti. Qisu għalliem jikkorreġi l-homework. Immaġina turi l-AI 100,000 ritratt tal-leżjonijiet tal-ġilda u mbagħad tidilha b'mod ċar. Dan perikolus. Dan ma jagħmilx ħsara. U s-sistema titgħallem mit-tweġibiet magħrufa, gwidata u strutturata. Hekk jaħdmu ħafna sistemi ta' detection tal-kanċer. Imbagħad ejja ngħaddu issa għal unsupervised learning. F'dan il-każ, dan huwa tagħlim fejn ma ntuħx tikketti, qisu tajt xi ħadd kaxxa kbira ta' ritratti tal-familja u tgħidlu issa qassamhom kif jidher loġiku għalik. Ħadd ma jgħidlu kif. Imbagħad hu jsib il-modelli jew il-patterns waħdu. Forsi qassamhom skont l-età, jew skont il-fera tal-familja, jew skont il-post fejn jkun ittieħed ritratt. U li jgħid qed tagħmel xi ħaġa pjuttost simili, imma bid-data medika. Pereżempju tista' tiskopri li pazjenti b'ċerti sintomi, jew storji ta' mediċini u patterns tal-qgħad partikolarment jiffurmaw grupp ta' riskju għoli għad-diabete. Ħadd ma tkun qalilha li dal-pazjent ħajżviluppa diabete direttament, ħadd tkun sabet dak li ngħidulu cluster. Allura nagħmlu ta' xejn ta' analoġija. Supervised learning ħajstaqsi. Tista' taraf din il-problema magħrufa? U unsupervised learning jistaqsi. Tista' tgħinna niskopru xi ħaġa ġdida, xi pattern jew xejra? U dik id-differenza hija importanti ħafna, speċjalment fil-mediċina. Issa, hawnhekk irrid nisħaq xi ħaġa ftit skomda. L-AI hija tajba biss daqs id-data li titgħallem minnha. Data ħażina tfisser mediċina jew dijanjosi ħażina. Jekk l-AI, pereżempju, tkun imħarġa l-aktar fuq data minn sptarijiet fl-Istati Uniti jew fir-Renju Unit, jista' jkun li taħdem qar jew ma taħdimx bl-istess mod effettiv fuq pazjenti Maltin. Għax dawn għandhom stil ta' ħajja differenti, sistemi ta' saħħa differenti, ġenetika differenti
u modelli ta' mart differenti. Dan jissejjaħ bias jew preġudizzju jew b'mod aktar formali distorsjoni sistematika. U fil-kura tas-saħħa il-bias huwa serju ħafna. Immaġina AI li ġiet imħarġa l-aktar fuq każijiet ta' attakk tal-qalb fuq l-irġiel. Imbagħad kaf ma tkunx tista' taraf kif l-attakk tal-qalb jidher b'mod differenti fin-nisa. Jew jekk titgħallem pereżempju l-aktar minn ton wieħed tal-ġilda ta' xi ħadd ċertu ton partikolari, taf ma tkunx tajba biex imbagħad tiskopri mart f'nies ta' tonalità ta' ġilda differenti. U għalhekk l-AI għandha bżonn mhux biss ħafna u ħafna data, imma data tajba, diversa u importanti ħafna rappreżentattiva. Din hija waħda mir-raġunijiet għaliex Malta qed tiffoka tant fuq l-infrastruttura diġitali. Qabel ma niffukaw fuq l-AI intelligenti. Hawnhekk ir-records iridu jkunu korretti. U dan ifisser Electronic Patient Records serji, sptarijiet konnessi, informazzjoni standardizzata, interoperabilità, għaliex jekk il-pazjenti tiegħek huma inviżibbli fid-data, jispiċċaw inviżibbli fid-dijanjosi. U dan ma jistax jiġri. Allura, fejn taħdem verament l-AI Medical llum? Ejja nkunu prattiċi. 3 eżempji b'saħħithom. L-ewwel waħda, skoperta tal-kanċer. L-AI tgħin lir-radjoloġi janalizzaw mammograms u anke CT scans, speċjalment fl-screening tal-kanċer tas-sider u tal-pulmun. Tista' tgħin biex jitnaqsu każijiet mitlufa u tħaffef l-identifikazzjoni bikrija. It-tieni, diabetic retinopathy. Din hija ħsara fl-għajn ikkawżata mid-diabete. L-AI tista' tiskenja retinal images u tiskopri sinjali ta' twissija qabel ma s-sintomi jsiru serji. Dan huwa utli immens għal screening fuq skala kbira. It-tielet, sepsis prediction. Sepsis hija meta l-ġisem jirreaġixxi b'mod perikolus wisq għal xi infezzjoni. L-isptarijiet jużaw sistemi predittivi biex jindunaw bis-sinjali aktar kmieni, xi kultant sigħat qabel mal-pazjent jidher li qed jiddeterjora. Dak il-ħin prezzjuż jista' jsalva l-ħajjiet. Imma hawn xorta hemm affarijiet li l-AI ma tistax tagħmel. Ma tistax tikkalma pazjent imbeżza. Ma tistax tispjega aħbar diffiċli lill-familja. Ma tistax tifhem il-kuntest soċjali li jkun fih il-pazjent. Ma tistax tgħid fuq il-karta jidher kollox tajjeb, imma hemm xi ħaġa mhux sew. Dak jagħmluh it-tobba. Il-mediċina mhix biss dijanjosi, hija ġudizzju, fiduċja, responsabilità, importanti preżenza umana. Għalhekk li AI għandha tappoġġja lit-tobba mhux tieħu posthom u onestament ħafna tobba jridu proprju hekk. Inqas paperwork, inqas amministrazzjoni biex kun jistgħu twissijiet u dijanjosi aħjar. Dijanjosi iktar maġna u mhux robot cap fuq rashom. Issa, ejja nitkellmu daqs iktar fuq bażi lokali, għax Malta mhijiex Silicon Valley u forsi qatt m'għandniex dik id-dejta u strutturi governattivi kif għandhom pajjiżi barranin. Però aħna gżira żgħira b'sistema ta' saħħa tajba ħafna u ċentralizzata. Dan joħloq sfidi imma wkoll opportunitajiet kbar. L-istrateġija diġitali Digital Health and Health Data tal-2030 hija ambizzjuża ħafna. Hija l-ewwel strateġija nazzjonali dedikata kompletament għas-saħħa diġitali u health data. U din tagħmel ħaġa ċara ħafna. Malta mhix tipprova taqbeż direttament għal robots mediċi. L-ewwel qed tipprova tibni il-pedament u dak il-pedament jinsab fid-data. Ejja nitkellmu fuq Mater Dei.
Għax hawnhekk fejn ħafna nies imissu mas-sistema tas-saħħa Maltija. L-istrateġija tgħid li l-isptarijiet kollha tal-Gvern, inkluż Mater Dei, Samok u Mount Carmel, qed jimxu lejn sistemi sħaħ ta' Electronic Patient Records jew EPRs. Dan ifisser li records frammentati qed jinbiddu files kliniċi siguri, dettaljati u konnessi. Mhux fuq il-karti, mhux sistemi separati. Rekord wieħed kliniku ikun iktar serju u konness. L-istrateġija tagħti priorità wkoll għal titjib fis-sistemi ewlenin ta' Mater Dei, il-Laboratory Information System, ir-Radiology Information System, PACS li jaħżen Medical Imaging u l-Order Communication Systems. Dawn l-upgrades jinstem boring, imma fil-verità huma il-pedament tal-AI futura. Għax l-AI ma tistax tanalizza scans jekk is-sistemi tal-imaging huma antiki. Ma tistax tgħin fil-laboratorju jekk id-data hija mħawda. Qabel ma l-AI issir intelligenti, l-isptar irid isir konness. U dak u x-xogħol veru li qed isir bħalissa. Issa, nitkellmu fuq dak li n-nies ordinarju bħali u bħalek verament se jaraw. Il-portal tal-My Health li kulħadd jaf bih. Ħafna nies fil-fatt diġà jużawh għal appointments u informazzjoni dwar is-saħħa u rapporti mediċi li jirċievu. Skont din l-istrateġija, dan il-portal diġà ntużat minn aktar minn 200,000 resident Malti. Imissa se jikber ħafna iktar. My Health ħajvolvi biex isir il-portal ewlieni tal-Pjattaforma Nazzjonali tal-Electronic Health Records, NEHR. Dan ifisser li d-data tas-saħħa tiegħek kemm minn servizzi pubbliċi kif ukoll dawk privati tista' tkun dejjem aktar konnessa. Riżultati tal-laboratorju, vaċċinazzjonijiet, mediċini, rapporti ta' medical imaging, allerġiji, proċeduri, kundizzjonijiet mediċi. U aktar interessanti, l-istrateġija tgħid li chatbot functionality se tiddaħħal ġewwa dan il-portal. Ġifieri dan ifisser li fil-futur issa jkollok gwida dwar sintomi u tista' tibda minn hemm. Mhux wieħed iddaħħal is-sintomi tiegħu f'Google bla doċċ, jew mhix ikkummenti fuq Facebook, imma minn sistema pubblika u regolata. U dik tagħmel differenza kbira. Għax li ta' fiduċja mhix l-istess bħal parir każwali li sibt fuq l-internet. Issa, nagħmlu mistoqsija li forsi kulħadd ħajsaqsi. Tista' l-AI allura tnaqqas il-pressjoni fuq l-emerġenza, fuq id-Dipartiment tal-Emerġenza ta' Mater Dei li tant drabi ikun iffullat? Potenzjalment, iva. Speċjalment permezz ta' triage. Issa immaġina symptom checker marbut mal-kura primarja. Int kif tagħmel ukoll twieġeb mistoqsijiet igwidati fejn l-ġieħ, kemm ilu hemm, għandek deni, tissib xi diffikultati u nifs, mediċini, xi storja medika tiegħek, eċetera, eċetera. Mbagħad is-sistema tgħinek tidderiġi. Għandek bżonn emerġenza, każ ta' emerġenza dak, jew forsi tista' tistenna għal tabib tal-familja għada. Jew forsi parir mill-ispiżjar. Jew ukoll jista' jkollok konsultazzjoni bit-telemedicine. F'fatt l-istrateġija ta' Malta tgħid li speċifikament ukoll li l-AI mistennija tgħin fl-analiżi tas-sintomi u toffri triage information biex tiggwida lill-pazjent lejn l-aktar triq klinika xierqa. Il-Gvern qed ukoll ikompli jespandi s-servizzi tat-telemedicine. Jekk tiftakru matul il-COVID, Malta waqfet Primary Healthcare Telemedicine Center b'tobba tal-familja u trainees speċjalizzati. Il-konsultazzjonijiet virtwali kienu saru normali. U issa l-istrateġija tgħid li dawn is-servizzi se jkomplu jespandu. Dan ifisser inqas żjarat bla bżonn fl-emerġenza. Aċċess aktar maġġel
għal min vera għandu bżonn u għalhekk użu aħjar tal-ħin tat-tobba. Mhux biex jieħu post il-general practitioner, imma biex is-sistema intuha nifs. Imma issa hija naslu għal l-aktar parti diffiċli. Il-fiduċja. Għax id-data tas-saħħa hija profondament personali, id-dejja diagnosi tiegħek, il-mediċina tiegħek, is-saħħa mentali tiegħek, il-ħajja tiegħek. Mela taħt il-GDPR dik id-data tkun dejjem protetta. Taħt l-European Health Data Space u anka taħt il-EU AI Act. L-AI fil-fatt taħt dawn il-leġislazzjonijiet, l-AI fil-kura tas-saħħa hija meqjusa high risk u għalhekk regolata b'mod serju ħafna. U għalhekk l-istrateġija ta' Malta tipproponi wkoll oqsma legali aktar b'saħħithom għall-NEHRS, għat-Telemedicine Regulation u għall-governanza tad-data tas-saħħa. Se jkun hemm pereżempju Digital Healthcare Steering Committee, Health Data Governance Board u anke Digital Health Laboratory. Dan huwa sandbox fejn sistemi ġodda jistgħu jiġu testjati b'mod sigur qabel dawn ma jitlu kompletament fis-servizz. U din hija ħaġa tajba, għax lek l-AI tgħin biex issir diagnosi żbaljata. Xi ħadd irid ikun responsabbli. U min ħajkun dan? Tabib? L-isptar? Il-kumpanija tas-software? Din mhix mistoqsija trivjali jew xi ħaġa nistgħu nirrispondu illum. Allura, l-AI ħadd jieħu post it-tobba Maltin? It-tweġiba qasira hija li le. Imma se tbiddel ix-xogħol tagħhom b'mod ċert. It-tobba jistgħu qattu ħafna inqas ħin fuq xogħol ta' amministrazzjoni jew dak repetittiv. Ir-radioloġi jistgħu jaħdmu bl-AI assisted scan analysis. It-tobba tal-familja jistgħu jużaw sistemi ta' triage aktar intelligenti. U possibilment ser jimbtu wkoll ruoli ġodda. Clinical AI Reviewers, Healthcare Data Specialists, Digital Governance Experts, jew Medical Data Stewards. Fil-fatt, l-istrateġija ta' Malta semmi speċifikament il-bżonn ta' professjonisti ġodda fid-digital health, inkluż data scientists u kol data stewards. Iġifieri tabib ħajsparixxi? Le, it-tabib ħajevolvi. Għan-nies ordinari tal-lum diġà jeżistu xi għodod utli tal-AI fis-saħħa, dawn jgħidulhom Trusted Symptom Checkers. Pereżempju wearables għal monitoraġġ tal-qalb, applications għal ġestjoni tad-diabete, medication reminders, sleep tracking u anka health tracking tools. Imma nitlobkom, tħallux lil ChatGPT jew xi sistemi simili jagħmlilkom diagnosi ta' chest pain jew xi ħaġa ieħor. Serjament, użaw dawn is-sistemi ta' fiduċja. Użaw tobba veri. Użaw l-AI bħala appoġġ, mhux bħala tabib tal-emerġenza tagħkom. Mela, allura, x'tallimna llum? 3 affarijiet. L-ewwel. L-AI fil-kura tas-saħħa hija dwar pattern recognition. Tgħin biex tidentifika sinjali li l-bniedem jista' ma jindunax bihom, speċjalment fi scans, screening u sistemi ta' twissija bikrija. It-tieni. L-AI hija tajba biss daqs id-data li tkun ittrenjata fuqha. Għalhekk Malta qed tinvesti l-ewwel fir-records, fl-infrastruttura u fis-sistemi konnessi. Għax kura intelligenti tibda minn informazzjoni li tista' toqgħod fuqha. U t-tielet, għal Malta l-akbar opportunità forsi mhix robots futuristiċi, forsi hija sempliċement aċċess aħjar, triaging aktar intelligenti, diagnosi aktar maġla, inqas pressjoni fuq l-isptarijiet, mbagħad aktar ħin biex it-tobba jagħmlu x-xogħol uman tagħhom. Dak huwa lan, mhux li nissostitwixxu l-kura,
imma l-intejbuha. Għax fl-AI, fil-kura tas-saħħa m'għandix tkun dwar it-teknoloġija, għal fatt li hija teknoloġija, għandha tkun dwar xi ħaġa ħafna aktar sempliċi li ngħinu li l-nies Maltin u Għawġin jirċievu kura aħjar, aktar malajr, ukoll b'mod aktar ġust dak li verament jgħod. Jekk għoġbok dan l-episodju ta' Nifhmu l-AI, kun żgur li segwi il-podcast u taqsmu ma' xi ħadd li forsi għadu jaħseb li l-AI naraw biss fil-films. Nirringrazzjakom tal-li kontu miegħi, ibqgħu kurjużi, ibqgħu kritiċi u komplu staqsu mistoqsijiet aktar dwar din it-teknoloġija. Għax jekk l-AI qed tifforma l-futur tagħna, għandna nifhmuha. Narakom fl-episodju li miss.